Ivan Bartolo, l-eks kandidat nazzjonalista u l-bniedem li fis-sajf li għadda mexxa kampanja kontra Adrian Delija, qal lin-nies li qegħdin imorru jipprotestaw il-belt rridu joqtluh bajnejhom għax raw jkellem lill-kap nazzjonalista Adrian Delija. F'artiklu f'The Times bit-titlu If Looks Could Kill, Ivan Bartolo qal li l-ħadd tal-ġimgħa li għaddiet u attenda l-waħda bil-protesti fejn iltaqa' ma' Adrian Delija. Qal li ħin bla waqt ġie wiċċ imbuċċ ma' Delija u ddeċieda li jaqaf ikellmu. Iżda waqt din il-protesta l-attivisti tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil ma tantx ħadu gost jaraw lil Bartolo jkellem lil Adrian Delija. Qalli hawnhekk li ma ħerba teħbib fil-folla li jaf x'inhi l-fehma politika tagħhom. Qalli meta rom xejrilhom mill-ewwel u kien kuntent li kienet jarhom. Madankollu kiteb If Luck Could Kill, I would be dead by now. Rridu joqtluni bajnejhom għax rawni nkellem lil Adrian Delija, kiteb Ivan Bartolo. Qal il-ħarsa fajnejhom u l-mod kif irreaġixxew wrew biċ-ċar li ma ħadux pjaċir jaraw jitkellem u jaqsam il-ħsibijiet tiegħu ma' Delija. Bartolo żied jgħid li tant ħassu mfixkel b'dan l-ettaġġjament li beda jimxi għan-naħa l-oħra tal-folla u telaq lejn id-dar. Fost din il-folla li reġixxiet b'dan il-mod kien hemm Simon Busuttil, Beppe Fenekadami, Kerry L'Aquilina u l-Ewroparlamentari David Casa fost l-oħrajn. Dawn l-esponenti nazzjonalisti u n-nies li attendu l-protesti ma tantx jieħdu gost bil-preżenza ta' Adrian Delija għax ma jarawx kap kredibbli. Dan wara li Delija kien ħareġ ħatta bla ħabel kontra Defni Caruana Galizia, meta b'ton u b'ġesti mill-aktar aggressivi kien jara biċċa blogger. Dan wara li Caruana Galizia kienet allegat fuq il-blog tagħha li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġiem il-prostituzzjoni. Allegazzjonijiet li dwarhom Delija baqa' qatt ma mar jitlob inkjesta maġisterjali sabiex ingħadda f'ismu. Dak li kiteb Ivan Bartolo jkompli konferma kemm il-qasma fil-Partit Nazzjonalista għadha preżenti. Fil-fatt il-Malta Today rrappurtat li d-deputati nazzjonalisti qalu li l-Partit Nazzjonalista qed isir irrelevanti u qatt ma jista' jiġielet fil-gvern. Is-Sibt Adrian Delija laqgħa l-Grupp Parlamentari u l-Kumitat Eżekuttiv sabiex jiddiskutu l-governanza tajba. Iżda d-diskors ta' Delija qajjem rabja kbira fost id-deputati nazzjonalisti. Qalu li jinsabu rrabjati għax Delija mhux jattendi u jkun minn ta' quddiem fil-protesti organizzati fil-belt. Irrappurtat li fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari tas-Sibt, id-deputati nazzjonalisti Claudio Gregg, Beppe Fenekadami u Mario De Marco ċanfru l-kap nazzjonalista Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.